Preview. Preview. Il-lejla tajba ħbibti u fl-aħħar logħba staġjonali fl-Allianz Stadium Juventus jisfaw megħluba bl-iskor ta' 1-0 mit-tim tal-Milan li bekk rebħu konfront dirett biex issa matematikament Juventus huma eliminati mill-kompetizzjoni ta' Champions League ta' sena d-dieħla anke minħabba l-penalità li hemm. U tista' tgħid li kien staġun għalina supporters terribli, kienet it-tielet telfa konsekuttiva fl-aħħar ġimgħa u nofs fejn skurajna biss żewġ gols lajna seba'. Ta' min jgħid li r-rekord kontra l-Milan mill-2019 sal-lum huwa wieħed ta' twerwir, kull ma rbaħna xi logħba waħda u tlifna xi seba', jiġifieri il-lejla komplejna nasquha. Inkompli bir-rekords negattivi kienet il-10 telfa staġjonali fil-kampjonat biex bekk ilħaqna l-istaġun diżastruż ieħor tal-2010-2011 ta' Del Neri ukoll li konna ġejna fis-seba' post. Isseħħilu forsi d-darba ħniġu fis-seba' post għax naqsulna il-punti imma xorta 10 telfiet fl-opinjoni tiegħi huma ħafna. Aħbar mill-iktar ħażina hija li r-ritorn lura ma' Juventus ta' Weston McKennie għax it-tim li kien misluf lilu Leeds United sfortunatament għalihom sfaw relegati għaċ-Championship. M'oġbitni xejn il-kliem li qal Calvo għax qal li din hija xi ħaġa definittiva li tal-punti jiena fl-opinjoni tiegħi ma naqbilx li għandha tkun definittiva għax kif qal sewwa sew u ikkundawnawna fuq artiklu imma penalizzawna fuq ieħor għal m'hemmx kif qed jgħid hekk, hemm xi ħaġa ironika fid-diskors u l-iktar ħaġa naħseb ironika fid-diskors u li jisu ħafna between the lines jisu nittama li mhux minna li jisom jridu jikkonfermaw l-Allegri għax inna qed nistenna u doverus illi laqgħu it-tnejn 5 ta' Ġunju ġilada ta' l-aħħar logħba tal-lig li l-ħin tagħha kontra Udinese għad irid jitħabbar u iktar ma ssir malaj iktar taġġid mentali għalija għax verament qiegħed ħażin bihom dawn l-affarijiet iktar aħjar ħanfittxu nagħlqu. Logħba li llum kien hemm mistieden l-ex coach Antonio Conte li fl-opinjoni tiegħi ma rridux biss laqqas jersaq lura għal mod faħxi kif telaqna u mbagħad anke ir-relazzjoni tiegħu mat-tim rivali tal-Inter dawn huma verament nies professjonali imma l-atteġġjamenti u meta kien mal-Inter viżavi l-Juventus moġobni totalment xejn li personali. Logħba li bdiet bi protesti barra l-ground mill-kurva sud, jiġifieri fi ftit kliem mill-kurva fejn hemm l-iktar support feroċi tal-Juventus u raġuni u li huma għandhom raġun li l-Allianz Stadium mhux teatru ma' ground tal-futbol. Mela, Andrea Agnelli wara li teqolli namola smewiet fl-aħħar snin apparti d-deċiżjonijiet li beda jieħu viżavi li neħħal Marotta u ġab Ronaldo kontra l-parir ta' Marotta mbagħad ġiet l-ixxu tal-pagi tal-plusvalenze ma tantx ħan semmiha wisq għax għamilha kulħadd. Mhux għax tal-pagi ma mhux imma forsi tal-pagi iktar weight minn di. Ħa deċiżjoni oħra ħażina li kisirha ma' support
Ma nistax nifhem kif tista' tiksirha ma' support l-iktar feroċi tat-tim tiegħek. U b'mod konsistenti waqt il-logħba kien hemm ħafna kant li u ġustament għax kont ġol ground jien hekk kont inkanta li aħna ma mmorrux nħallsu il-belli liri għax ngħiduha kif inhi il-biljetti tal-logħba tal-Juventus mhumiex irħas għax kieku ngħid huma rħas nifhimha u nispera sena oħra tiġihom id-deċenza li ħankunu barra mill-Ewropa li irassu xi ftit il-biljetti. Speċjalment jekk ikollhom xi prestazzjonijiet simili għal dan l-istaġun naħseb iktar ikun ħaqhom li l-ground ikun vojt. U dal-kant li l-Allianz Stadium mhuwiex teatru nemmen li għandhom raġun ukoll. Issa inkomplu kif jgħid il-Malti, il-ħmar il-makus idur għalih id-dubbien. Forsi t-telfa tal-lum kienet immeritata għax naħseb li tal-inqas kien ħaqna draw, però jiena nibqa' sostni li ġara dak li kont nemmen illi wara t-telfa ma ħseb li aħna ma neħdux rebħa għax il-kroll psikoloġiku emmiet. Okej, mhu staġun faċli bil-World Cup fin-nofs, penalitajiet, ittuk il-punti, jerġa' naqshomlok. Ngħid għalija li kieku jiena naħdem fuq post tax-xogħol fejn xi ħadd jiġi jibda jagħmel dawn l-affarijiet u nur inċertezza, jiena naħseb li l-ewwel wieħed bla ma rrid xi ftit jew nitfixkel, jiġifieri ħallu dak il-benefiċċju tad-dubju, imma issa għal magħmul m'hemmx kunsill, għal grazzja t'Alla dik kienet l-aħħar logħba kif ġo Turin, baqa' waħda, jekk kieku tista' tintlab għadha milli tintlab il-ġimgħa d-dieħla tant l-aħjar, ħalli da jkun arkivjat kemm jista' jkun malaj dan l-istaġun. Juventus illi fil-logħba mal-Milan nemmen li kellhom l-aħjar ċansijiet, ma kellhom xejn barra minn hawn laqqas, ħana huwa ċara. Imma ma kinux inċisivi qudiem il-lassi. Gatti raqat fl-azzjoni tal-gowl daqqa tara stupenda ta' Ġiru, golazo, xapo, il-vieri l-xesni ma daħx ċans jilqgħu. L-aħħar kellna ċans ukoll li niskurjaw, bisfortuna kif dejjem ngħid imbagħad meta jibda ġej kollox ħażin inkomplu u jiena nsemmi il-Paġelle xesni ħaqqu 6.5. Ġifieri kien u li żamna fil-logħba fl-azzjoni ta' Salamakers, Gatti 5 għax Gatti llum raqat fuq Ġiru ma jistax ħalli plejrek. Bremer ħaqqu 6 u sfortunatament mhix ġdied minn Ġiri floku daħal Bonucci illi s-sena li ġejja tkun l-aħħar sena tiegħu. Mal-Juventus tiġu mbagħad kif ħabbar sejjer tira. Danilo, sitt oħra Danilo prova anke jgħin in-nofs il-ground fjak. Li kellna ġifieri tanxan fiex titfixkel ħafna, li se tagħmlu, kwadru għadna 5.5 żamm kemm felaħ il-lejja ma' xejn ta' barra minn hawn. Locatelli kompla bl-istaġun miżeru tiegħu ta' 5.5. Rabioli possibilment bħal Di Maria u Paredes jista' jkun anke Kvadrado kienu jilagħbu l-aħħar logħba ġo Turin. Rabio inti 5 għax filwaqt li nivvotalu bħala l-aqwa plejer tal-istaġun imma l-aħħar logħbiet sfortunatament qabad it-trend l-antika ħalli tifhmuni. Kostic li huwa nigma tiegħu nnifsu 5 sostitwit minn Paredes li ovvjament mhux tant se jagħmillu għajb 5.5. Di Maria jekk kien hemm l-apiċi tal-istaġun total loss tiegħu aqta' ftit lejn dak il-perjodu ta' bejn isu Jannar u Frar 4.5 naħseb illum beda jipprova jimmarka il-fejnu tal-ġelad ġol istens biex jitieħ il-ballun hekk dan il-Gatfi u milek li l-option tiegħu mal-Juventus ħadd tiskader fl-10 ta' Ġunju u opinjoni tiegħi jien ma nżommux laqqas qed jgħid minn ħażhom. Imma jiena plejer skarsi sfortunatament ma nżommhomx. Tani impressjoni imma ħriġ bora ta' dak li u 5 kien għalaq li ħal illum għax jew eċċistilla messa ma jew ma nafx imma naħseb
kien l-aħjar plejer wara Szczesny għax ħaqqu 6. U meta ġie sostitwit minn Link Junior da plejer għandna nutilizzaw kemm nistgħu Link Junior ħaqqu 6 plejer Ingliż. Chiesa fantasma 5.5 u Allegri intih 5 biex ngħid ġbartu u nittama kif dejjem qed dal-aħħar li jdabbar rasu. Ftit hemm xi nżid. Jiena forsi wiċċi juri ħan ngħaddi pawsa riklami, żgur ħadd taraw wiċċi iktar kuntent tal-ħbib tiegħi ċomba li jiena nawguralu. Ġifieri u jirringrazzjaw l-Milan li għandna dil-penalità għax li kieku huma kienu jsalaqtuha barra mill-Champions League. Ta' min jgħid li possibilment mhux biss ħadd muntaħ sena ma jista' jkun ta' diversi snin il-fatt li nkunu barra mill-Champions League jew minn xi kompetizzjoni Ewropea għax Ceferin qed isabbat saqajh minħabba Juventus m'għamlux pass lura fuq is-Super League. Il-pupazz tiegħu ovvjament il-lejla serraħnielu lis-Sonku li ma rbaħniex. Jiġifieri ma jekk il-Bambini nirbħu l-ġimgħa d-dieħla forsi xi tim ta' fuqna ifallu nislu fil-Europa League, ovvjament ħajati tiġa qal naħseb l-aħħar lezzjoni tal-matematika għax ikunu l-eżomijiet qorbu tal-istudenti ħalli jfittex itina penalità ġdida aċċattna totalment anke mill-Europa League jew mill-Conference. Jien għal dak li kif qed nawguralu għax ma kontx nemmen bl-abiltajiet matematiċi tiegħu, jiena nagħlqgħu xorta Forza Juve kont hemmhekk u ma niddejjaqx ngħid mort l-ewwel darba li qatt sifirt f'ħajti biex narahom fis-Serja B u ma jiddispjaċinix. Tistgħu titmejlu f'wiċċi. Kont hemm f'dawk is-seasons tas-seba' post, kont hemm f'kull final nissapportihom nitlifna u għandna ma tliftx ħajti wkoll li eżess ħaġa jista' jkollu bniedem għax kont hemm fit-3 ta' Ġunju fl-2017 qiegħed hawn f'dan l-istaġun porkerija ħankun hemm ma' kull logħba li jilagħbu kemm il-Bambini tieni ħajja. Jiġifieri xirrid ngħid dan kollox, Forza Juve u finu alla fini u saħħiet ħbieb. Għall-pjazza, il-ħanut il-ġdid fil-pjazza ta' Belżebbuġa fejn għandu tista' ssib ikel tajjeb bi prezzijiet raġonevoli. Inservu diversi tipi ta' pizza, burgers, insalata, ħut u għaġin, fil-waqt li għandna wkoll menu speċjali għat-tfal. Naċċettaw ukoll bookings għal birthdays u it-tliet mal-ħbieb. Għal iżjed informazzjoni, żuru l-paġni tagħna fuq il-medja soċjali. Mill-bqija, narawkom għall-pjazza. Il-lejl it-tajjeb bibtijaj melanisti u anka mumiex ovvjament nixtieq ngħidilkom merħba lura fil-UEFA
Champions League. Għat-tielet sena konsekutiva aħna se nerġgħu nkunu hemm. Intermedji hemm xi Juventus nazzjonali punti. Diġà naf ħafna ħajdu hekk. Però tortana li tnaqsu l-punti? Lew. Min jisbal jerid ħallas. Veru? Però waħda ngħidin. Meta Juventus kienu għadhom bil-punti kollha, kellhom vantaġġ ta' ċertu ammont fuq il-Milan naqblu. Tilfu mal-Empoli dal-vantaġġ naqsulhom l-10 punti, tilfu mal-Empoli u aħna ġejna vantaġġ ta' 5 punti. Bir-rebħa tal-lum ġejna 8. Fadal 6 punti. Nirbħu aħna mal-Verona, nispera, u jfallu l-Juventus mal-Udinese. U hekk jiġu 10 punti. Konfront dirett jekk jiġudru, jekk jitilfu jiġu 11. Imma jgħidu jiġudru 10 punti. Konfront dirett aħna fuqhom ta' żewġ rebħiet. Gol ta' min? Giroud! Si è girato Giroud! Il-reġa skurja Giroud. L-ewwel gol tiegħu kontra Juventus dan, Daqqa ta' ras imperjali bellezza ta' gol. Cross ta' Calabria, daqqa ta' ras bum fuq 3 players Juventini, 3 players Juventini, mhix ċajta. Waħdu ma' 3 jieħu l-ballonu u petraħ bejn 3 players u Szczesny gowla li kien wet mill-aqwa goalkeepers fis-Serje A tal-istaġun. Żgur. Però gol brillanti, bellezza. Mil-bija partita li tista' tgħid kienet il-logħba stil Allegri ta' noradu biex nippruvaw nżommu riżultat. Kull rispett lejn min uħobb l-Allegri, però jiena ma nafx kif hawn min ifaħru. Illum raġam il-baħna nagħtu oħra. Tiġi taqla lil Kostic. Jiena li jagħmel pjaċir. U naħseb li kull sapporter mill xirra l-Kostic jieleġ. Tbissem jew baħ mbellaħ għax baħna nagħta bir-rispett kollu. Ma insomma, grazzi, jien apprezzajt. Qabel inkompli dal-video nixtieq infakkar xi ħaġa. Kemm il-ħbib tiegħi Milanisti u kemm ħbib tiegħi Juventini, inkluż inti Mark, naf li tkun qed tissegwi. 20 sen ilu dal-ħin jien kont qed niċċelebra u inti kont qed tibki. Tiftakar? Jekk insejt ħanfakrek. E tutto qua leħen Sandro Piccinini. Ħajkolli naqleb naqra bit-Taljan bil-fors. E tutto qui Shevchenko contro Buffon. Merke kontrolla. Può partire. Shevchenko il tiro ed è rete! Il Milan è campione d'Europa per la 6ª volta nella sua storia. Skużawni, ma stajx ma semmijiex 20 sena ilu eżatt dal-ħin bħalissa kollha kienet jiċċelebra supportestan Milan ovvjament. Mente supportesta Juventus kienu naħseb ħadu dik li kienet l-ikbar daqqa fl-istorja tagħhom. Almenu jiena lija bħala Milanist dik hija l-isbaħ mument illi kellna bħala supportesta Milan tirbaħ tazza minn fuq Juventus. 20 sena wara jiġri illi ngħaddu għaċ-Champions League propju minn fuq dar il-Juventus. Destin jista' jkun. Però insomma, dik hija l-ħaġa. Xrajt mill-partita xi impressjonani mill-logħba, jiena impressjonani plejer tal-Juventus dejjem ngħidha, joġobni dejjem ngħidha qatt metta fil-videos imma dejjem ngħidha meta kont nitkellem. Elling Junior huwa plejer interessantissimu u nemmen li l-Juventus bieħ mhux bieħ biss bl-Under 23 kien l-ikbar investimenti jagħmlu l-Juventus. Plejers bħal Miretti, Fagioli, Barrenċea x'jismu Sule, l-istess Silling huma plejers illi l-Juventus ħajġibhom dejjem ittieb. U plejeri ħolli l-lum impressjonani, kontini nisma' fuq, però onestament qatt ma kont rajtu qed nirreferi għal Gatti. Gatti huwa plejer ta' veru. Illi tara l-leaw jiġri u Gatti waqfu hekk, eżu xejn mhu xejn, impressjonani onestament. Impressjonani. Huwa difensur tajjeb ħafna, huwa difensur li għandu 25 sena, naħseb tu iżgħar, però konferma li ħbib tiegħi Juventin, insellimlu Clint. Li konfermali li għandu 25 sena u dan huwa plejer li beda mis-Serje D u baqa' tira s-Serje A u spiċċa ma' klabb bħal Juventus biex qed nitkellmu, spiċċa fi klabb ta' Serje A li jilagħba biex ma jaqax. Impressjonani, onestament impressjonani u
Mill-banda l-oħra, id-delu dewni ċertu plejers bħal Angel Di Maria. Angel Di Maria qed nitkellem ħafna fuq il-Juventus biex imbagħad nitkellem anke fuq il-Milan. Huwa plejer li jidher li qed jilgħab kontra qalbu, kieku jnaqqas nilagħbu onestament għax tidher biċ-ċar li ma jinteressax xejn. Kax ħareġ isafrulu u xejn baqa' relax, kalm. Meta inti tkun rilassat dak il-mod fisser li inti isek qed tistenna ħad tiġi majjer. Qasbis titlob skuża? Ma somma. Ħanaddi fuq il-Milan. Xoġobni mill-Milan illum. Il-fatt li labna logħba attendista, labna logħba li speċi kemm aħna u kemm il-Juventus, għax kif qed ngħidu logħba xejn tal-irqat, stennejna l-moment opportun. Il-moment opportun wasal lilna gow ta' ġiru bellezza u ftaħna l-iskwel. Skużawni. Fit-tieni taqsima, ovvjament jinfetħu naqra iktar it-timijiet. Allura rajna aktar okkażjonijiet. Sija minnaħa u sija minn oħra. Però kompattezza difensiva kienet l-isbaħ ħaġa tal-Milan. Ciao, Tomori, Calabria, Teo Hernandez u Majnjan ħamsalhom. Brillanti, memxie tajt brillanti. Naħseb li kikun nażel laqwa plejer fil-gram nażel li ġiru. U nażel ġiru, għaskurja, iva, però mhux għalhekk biss. Dbal ħafna t-tim niżel jiddefendi, kien hemm blalen anke mill-corners ħadem ħafna. U naħseb li fil-verità kieku kelli nażel aqwa plejer fil-ground nażel lilu. Mill-banda l-oħra m'għandix iżjed xi ngħid, video mhux daqshekk twil għax bħalma tafu intom tkunu tidu tisimgħu videos oħrajn smajtu lil Mark diġà qabli. U issa għada għax-show li jmiss ħadd isemgħu reazzjonijiet sija minnaħa ta' Jude għal Manchester United Fulham u mbagħad ukoll il-Kopa Chris għall-aħħar logħba tiegħu Southampton Liverpool, logħba tiegħu ta' dis-sena, Southampton Liverpool 4-4 piroteknika, l-logħba l-merdet tispiċċa bl-ebda mod, mbagħad jitkellem fuqha Chris ukoll. Fakkarkom ukoll fil-YouTube channel tal-Kamra Sportiva, idħlu hemmhekk u segwu l-affarijiet li kemm il-darba tal-lajnu ħanibqgħu ntellaw anki is-sena dieħla sibhom kollha hemmhekk wara li joħorġu fuq Facebook, nitfgħuhom fuq YouTube u barra minn hekk jekk tistgħu tgħinu lili wkoll għandi YouTube channel jiena wkoll Milanista Maltese fejn nitkellem f'aktar dettall tal-partiti tal-Milan bil-lingwa Taljana u hemmhekk intella videos bil-paġella u affarijiet hekk. Wara kull partita tistgħu titlu tagħmlu li subscribe ta' folli b'xejn tagħmlu li pjaċi. Kemm lili u kemm il-Kamra Sportiva. Però il-video jintemma hawnhekk, nispera li jkollkom ġimgħa tajba u ġimgħa mill-aqwa mimlija saħħa għena u ġid, niltaqgħu ġimgħa dieħla għall-aħħar partita Milan Hellas Verona li għandna ma nafux meta ħassir. Mhux istieb jekk ġurat, nafu xejn. Ciao ciao, l-aħwa strieħu għax jaħmur nistrieħ dal-waqt għax ovvjament bħalissa waħin l-irqat għalija għalikom ma nafx, però għalija dagu. Il-lejl tajjeb btiegħi u dejjem tinsewx. Forza Milan. Ciao ciao.